Ferba maratoni ġbir ta' fondi lokali fl-aħħar xahar inġabru 8,263,153 euro. L-aħħar fost il-maratoni ġbir ta' fondi f'dan iż-żmien ta' festi kien hemm dik fġieħ id-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. F'din il-maraton annwali li ġġib l-isem ta' festa ta' ġenerosità u li bħal soltu tellet fl-ewwel jum tas-sena inġabret is-somma ta' 1,409,085 euro. Permezz tal-fondi miġbura, id-dar se tkun tista' tkompli tipprovdi l-aħjar servizz residenzjali lil 115-il persuna b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħha fis-Siġġiewi u fil-komunità. Id-direttur tad-dar Father Martin Mikallef irringrazzja lil poplu Malti Wawċi għal ġenerożità tiegħu. L-akbar ġabra saret l-għada tal-miliet fl-Istrina fejn b'kollox inġabru 5,845,000 euro. Ta' din is-sena kienet is-26 edizzjoni li fiha f'maratona ta' 12 siegħa bejn nofsinhar u nofs il-lejl inġabru flus b'risq il-Malta Community Chest Fund. Il-President ta' Malta George Vella li din is-sena ma setax ikun fiżikament preżenti minħabba li kien fi kwarantina flimkien ma' martu, stqar kif sal-aħħar minuti il-Malti baqa' juri l-qalb kbira billi jagħti d-donazzjonijiet. Min għada inkomplu bix-xogħol tagħna, Community Chest Fund tkun hemm 365 ġurnata fis-sena kollha u minn dawn il-flus li ġbarna jibdew jiġu imqasmin ħalli jagħmlu l-karità u l-opri tal-ħniena ma' min ikollu bżonn. F'maratona ġbir ta' fondi tul il-jum tal-Ħadd 5 ta' Diċembru, il-Partit Laburista ġabar is-somma sabiħa ta' 577,221 euro. Dakinhar fit-tmiem ix-xandira tal-maratona, il-Prim Ministru Robert Abela irringrazzja lin-nies tas-sosten tagħhom filwaqt li wiegħed aktar ħidma b'risq il-familji Maltin u Wawċin. Fost dawn l-erba' maratoni ġbir ta' fondi prinċipali, l-inqas ġabra kienet dik tal-Partit Nazzjonalista b'ġabra ta' 431,847 euro.